Għaqda, diversità, ġabra, ġen. ferħ. Jekk hemm kelma li bla dubju baqgħet tidwi fi qlubna, hi t-tama. Il-pellegrinaġġ li huwa simbolu għall-ħajja. Fih affaċċjajna ċerti ostakli iżda esperjenzajna mumenti ta' ferħ li ma tistax tiddiskrivih fi kliem. Matul il-mixja tal-ħajja dejjem għandek bżonn nisma' dwarek li jibqgħu jimbuttawk biex tibqa' mexja. Anke meta t-triq mhux dejjem tkun faċli. U għandek bżonn ħbieb li jgħinuk tiskopri lill-Alla li jinsab f'kull ċirkustanza matul il-mixja. Il-ħbieb kienu dawk li jagħmlu l-esperjenza isbaħ, li ta' kuljum konna nitolbu, niklu u nagħmlu kollox flimkien. Li tajna l-kuraġġ lil xulxin, anki f'mumenti ta' għejja. Kultant ħbiberija tkun storbjuża bħal kull innu li miegħu kantajna flimkien. U kultant taf tkun bħal preżenza siekta li ma timponix ruħha fuqek iżda tigwidak bl-imħabba. Ħbiberija awtentiċi huma l-mod kif Alla jurina li qiegħed il-ħin kollu magħna. Hemm jinsab il-ferħ veru. Meta nitalmu nagħtu lil nfusna, nagħtu ħajjitna l-oħrajn. I'd like to invite each of you to say to the Lord, "Thank you, Jesus, for calling me." My desire is to remain as one of your friends, so that, embracing you, I may also be a companion on the journey for anyone I meet.